Sewwieq ta' trak Malti jista' jgħodda b'waħda war li għal-ħabta tal-5 tas-sibt filgħaxija inqaleb bit-trak tal-merkanzija f'awtostrada ewlenija fi Sqallija. Rapporti fil-medja Sqallija rrappurtaw li x-xufier Malti indarab ħafif u li għal xi raġuni tilef il-kontroll tat-trakk baqa' dieħel fi blokki tal-konkos li jifirdu il-karreġġant tal-awtostrada u temm il-vjaġġ tiegħu maqlub fuq ġenb fuq in-naħa l-oħra tat-triq b'xorti tajba ħadd ma kien ġej mid-direzzjoni opposta. Ix-xufier li jaħdem ma' kumpanija lokali li ġor merkanzija għal supermarkets ewlenin f'Malta kien qed isuq fl-awtostrada li minn Sirakuża tagħti għal Kassibili. Il-Malti ingħata l-ewwel għajnuna minn persuni li kienu qed isuqu warah. Fuq il-post issejħu żewġ ambulanzi bil-Malti li għadu ma ġiex identifikat jittieħed għal kura fl-isptar Umberto I f'Sirakuża. Fil-mat imxandar fuq il-midja soċjali juri d-dinamika tal-inċident bil-vettura kbira maqluba min-naħa għall-oħra tat-triq. It-trak ġarrab ħsarat kbar bil-merkanzija li kienet tinkludi ħafna frott u ħaxix tispiċċa imxerda f'nofs ta' triq. Kawża tal-inċident inħolqot konġestjoni kbira ta' traffiku bl-awtostrada tagħmel sigħat magħluqa miż-żewġ direzzjonijiet. B'reazzjoni għal dan l-inċident kienu bosta l-Isqallin li kummentaw dwar is-sewqan tax-xufiera Maltin fi Sqallija. Saħansitra wieħed minnhom stqar li f'nofs din il-ġimgħa xufier Malti ġiegħel li triq tibki minħabba il-veloċità kbira li kien qiegħed isuq biha.